Il-Prim Ministru Robert Abela ma weġibx domandi ta' Net News dwar tħassib li wrew għat-taqdiet dwar il-liġi għall-użu tal-kannabis u nuqqas ta' konsultazzjoni li saret ma' daw kollha involuti f'dan is-settur. Prim Ministru, għandek diversi professjonisti illi qed jgħidu li ma konsultajtx magħhom rigward il-liġi tal-kannabis, kif twieġeb? Għandek diversi professjonisti, Prim Ministru. Dwar dan is-suġġett id-dekan tal-Fakultà Tisjieħ tas-Soċjetà l-Professur Andrew Azzopardi appella l-President ta' Malta biex jipposponi l-iffirmar tal-liġi dwar l-użu tal-kannabis dan kif aktar qdiet qed jinsistu li huma ma kinux parti mill-konsultazzjoni li suppost saret fl-aħħar xhur. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista min-naħa tagħha spjegat li ser tivvota kontra din il-liġi li ser tinnormalizza l-użu ta' droga f'pajjiżna u tiskarta għal kollox l-interess ta' tfal u tal-ġid komuni. Fost dawk li tkellmu fl-aħħar jiem kien hemm ukoll il-Fondazzjoni Oasi li insistiet li ma ġietx ikkonsultata dwar il-liġi li tillegalizza l-użu tal-kannabis dan qalet fittra li batet lil membri parlamentari fejn insistiet li għandu jiġi ċirkulat id-dokument li ħarġet l-istess fondazzjoni. Minkejja dan kollu iżda u minkejja l-appelli ta' diversi jaqdiet li jaħdmu fis-settur soċjali, il-Gvern baqa' għaddej u tlieta approva fi stadju ta' kumitat liġi kontroversjali dwar legalizzazzjoni tal-kannabis li jissa bħala formalità tgħaddi għat-tielet qari tagħha fil-Parlament.